Intant aktar tard matul il-ġurnata tħabret ukoll il-mewt tal-poeta Pawlu Aquilina fl-età ta' 79 sena. L-Partit Nazzjonalista f'istqarrija separata fakkar lil Pawlu Aquilina bħala poeta prolifiku li jien biex il-lingwa Maltija komplet titkattar. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb minħa tiegħu qal li Pawlu Aquilina kien minn ta' quddiem biex l-sin u l-poezija Maltija jimxu l-quddiem ta' semu f'diversi qadiet tal-Malti u f'bosta qadiet kulturali. Il-Partit Nazzjonalista l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb taw l-omor lill-familja tiegħu f'dan il-moment ta' diqa.